L-imxija ta' sfida kbira għal-kull ġenituri sdab mod speċjali għal-ġenituri li għandhom uliet b'abbiltajiet differenti. Dan intqal waqt laqa virtual li organizza l-Partit Nazzjonista flimkien mal-Assoċjazzjoni Maltija tad-Down Syndrome. Il-kap tal-Partit Nazzjonista Idren Delija flimkien mad-Deputat Nazzjonista Marija De Gwara li kienu preżenti għal din il-laqa għalu li jissa hemm il-ħtieġa li nħarsu l-qudiem u tiġi infassla strateġija għal wara l-COVID fej irid ikun hemm kontribut minn kulħadd sabiex tinħoloq normalità ġdida. Dawk preżenti għal din il-laqgħa virtwali tkellmu fuq diversi sfidi li jinsabu għaddej minnhom f'dan il-perjodu fosthom li din kienet esperjenza ta' tbatija għal kulħadd inkluż għal ħaddiema ġenituri li ħafna drabi sanki bdew jaqdu l-funzjoni ta' għalliema u ma nsistew li l-Gvern m'għandux iwarrab il dawn in-nies fil-waqt li jitfasslu proċeduri li jkunu siguri għal persuni b'diżabilità dan sabiex id-deċiżjonijiet li jittieħdu jkunu fl-aħjar interess tagħhom. L-Assoċjazzjoni qalet li hija diffiċli li tfihem anke l-uliet bil-bżonnijiet speċjali li jaddattaw għan-normalità l-ġdida u għalhekk jeħtieġ l-awtoritajiet ikollhom għarfien ta' dawn il-każijiet. Tul il-laqgħa l-Partit Nazzjonista preżenta numru ta' proposti li żgur jgħinu lill-persuni b'abbiltajiet speċjali, proposti li ħafna minnhom ġew diskussi f'ambitu pożittiv biex anke jkunu preżentati bl-aqwa mod possibbli. Il-kelliema tal-Partit Nazzjonista qalu li bħala partit jixtiequ li dawn il-laqgħat jissoktaw. Il-ġenituri tennew li huma mħassba dwar il-prekawzjonijiet li għandhom jittieħdu fid-dawl tal-pandemija preżenti u li dawn il-prekawzjonijiet jeħtieġ li jittieħdu minn kulħadd huma qalu li jekk dan isir dan ikun qiegħed jagħti s-serħan tal-moħħ.